Grazzi ħafna mela tal-li ġejtu il-nofsinhar tajjeb. Qed insejħu din il-konferenza stampa bħala Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien mal-periti AP Valletta li flimkien magħhom bħalissa qegħdin nirrestawraw binja Palazz il-Belt, palazz mibni fis-seklu 16, wieħed mill-ewwel palazzi li nbena fil-Belt fil-fatt. U flimkien ma' IP qegħdin nirrestawraw il-palazz il-Belt Valletta biex il-qoddim jiġi bħala mużew u ċentru tal-Kodba u anke ħanut tal-Kodba. Il-palazz understatement meta ngħid li qegħdin nirrestawrawh għax propjament kien qiegħed jaqa' letteralment il-palazz u kellna nsalvawh letteralment milli jikrolla kollu kważi. Il-palazz ġi salvat, irranġajna s-saqaf u bħalissa qegħdin fażi avvanzat ta' restawrazzjoni tal-ġebla u issa ħankunu qegħdin nistennew l-eżitu tal-applikazzjoni mill-PA biex nagħmlu x-xogħlijiet interni. Xogħlijiet interni ġifieri bħal dawl, xogħol strutturali biex nbidlu l-kmamar, eċetera, eċetera. Ġifieri il-proġett miexi b'mod avvanzat u rapidu ħafna. Il-press conference imma hija fuq il-libreriji pubbliċi. Qed naħdmu mal-AP għax kif spjegajt diġà għandna proġett magħhom u sejrin tajjeb magħhom. U bekk ħadna l-inizjattiva biex nagħmlu proposta għal-libreriji pubbliċi. Issa biex nagħmilha ċara, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb mhuwiex responsabbli għal-libreriji pubbliċi. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb huwa responsabbli għall-industrija tal-Kodba, imma l-libreriji pubbliċi huma parti essenzjali mill-infrastruttura tal-industrija tal-Kodba. Permezz tal-libreriji pubbliċi inħallsu il-jeddijiet tal-ħlasijiet pubbliċi, il-PLR, lill-awturi, u peress li libreriji pubbliċi huma parti importanti għall-infrastruttura tal-industrija, nemnu li għandna ninvestu tajjeb fihom. Aħna nemnu li l-libreriji pubbliċi ilhom ħafna snin twal ma jkun hemm investiment sostanzjali infrastrutturali fihom. Għal din ir-raġuni, sfortunatament il-libreriji pubbliċi f'termini infrastrutturali, ġifieri f'termini tal-binja tal-librerija pubblika l-Furjana hija fi stat pjuttost abbandun. Bħalissa qed isir maintenance li suppost kellu ilu jsir snin ilu u qed isir naqa' pjuttost tard ukoll. U r-riskju hu illi jekk il-libreriji pubbliċi jibqgħu fi stat ta' abbandun, jista' jkollna riskju illi jkollok proposti minn kontratturi u lobbyists illi jipproponu lill-gvern biex is-sit jintuża għal raġunijiet differenti. Din ġrat diġà fl-2013 fejn kien hemm proposta ta' konsorzju ta' hoteliers illi xtaqu jużaw u kienu proponu lill-gvern biex is-sit jintuża b'mod kommerċjali għat-turiżmu għal hotels, jiġifieri. Aħna konna apponejnija għax aħna konna l-pożizzjoni tagħna dak iż-żmien kienet illi iż-żona tibqa' tintuża bħala libreriji pubbliċi u l-unika mod biex nassiguraw illi fit-term fit-tul li naraw li dik iż-żona tibqa' tintuża għal libreriji pubbliċi u għalli ovvjament nirreġenerawha nagħmluha aktar aċċessibbli u tkun sit sabiħ u vera ta' preġju għal l-industrija tal-Kodba. Bekk qed nagħmlu din il-proposta, nixtieq ukoll illi fil-fatt hekk ħankunu qed nagħmlu wara din konferenza stampa nissottomettu din il-proposta lil partiti politiċi b'mod formali għaliex issa żmien meta il-partiti politiċi jagħmlu l-manifest elettorali tagħhom u bekk dan huwa żmien opportun biex nagħmlu proposti importanti għall-industrija tal-kultura tagħna, aħna fir-rigward tagħna l-industrija tal-Kodba. Proġett aħna diġà għandna l-Belt għax għandna l-mużew, imma nemmnu wkoll li nistgħu nagħmlu pass li jmiss ukoll u nirreġeneraw u nirrestawraw il-binja tal-librerija pubblika il-Furjana. U l-għan huwa ovvjament illi
inħeġġu wkoll iktar nies jaqraw, jiġu iktar nies jaqraw, iktar jiġu nies jużaw il-libreriji pubbliċi. U nikkonservaw is-sit bħala sit kulturali u miftuħ għal pubbliku wkoll. Issa nixtieq inħalli fidejn il-periti tagħna, il-AP, għaw Dr. David Felice li ħajkun qed jippreżenta il-proposta mod tekniku u nħalli fidej biex ikompli jispjega il-proposta eżatt kif ni. Grazzi ħafna. Grazzi ma. Ġurnata tajba. Nasib li qed taraw is-screen u xejn. Iva. Mela, din il-proposta hija riżultat ta' diskussjonijiet informali li kien hemm bej Mark u jiena timijiet rispettivi tagħna. U xtaqli noħorġu b'xi ħaġa li hija diskussjoni, mhix diskussjoni fuq l-operat tal-Librerija Ċentrali, tal-Librerija Pubblika. Hija diskussjoni fil-fatt ta' kif wieħed jista' joħloq ambjent illi billi jkun iktar attraenti minn dak li hemm bħalissa jagħti iktar importanza lill-ktib u l-relazzjoni li n-nies għandna li l-pubbliku għandu mal-qari. Iż-żona hija importanti ħafna, ġifieri ħaġa li għamilna studjajna ftit il-kuntest tas-sit u hija żona storika, ovvjament u hija parti li hemm qiegħda il-sistema ta' fortifikazzjoni tal-Furjana. Għal dak li ma jiftakarx fil-1974 kienet blokka ta' CID u qabel kienet intuża bħala barracks għas-soldati u għal-soldati miż-żewġin. Il-bniet kienet bidu tas-seklu li għadda u ftit mill-bini eżistenti għadu hemmhekk. Ovvjament hija żona li naħseb kif tafu intkom daqsi hija onija bil-entitajiet pubbliċi. Hemm ħafna f'din iż-żona hemm ħafna użi li huma pubbliċi, therefore li għandhom aċċess għan-nies u qed tibqa' tiġi żviluppata b'dak is-sens. Hemm ukoll ovvjament entitajiet privati, pereżempju il-Hotel Fenixa fuq Hotel Excelsior, Hotel Zien barra mill-Belt, u ħaġa li laqtitna ħafna wkoll hija ovvjament li nafu bil-proġett tal-Musew tal-Arti Kontemporanja l-Majkas. U xtaqna naraw mill-aspett urban dan jista' ikun proġett li iġib flimkien aħjar dawn l-entitajiet. Ispiraħna xi ftit ruħna wkoll ma dak li kien qal derba Ċiċeru, mhux se naqra l-parti bil-Latin imma Ċiċeru kien jgħid li if you have a garden in your library you will want for nothing. Jiġifieri aħna bdejna naraw l-opportunità hekk illi ngħidu flok għandna librerija illi essenzjalment hija f'nofs parkeġġ illi tibda ssir librerija li hija parti minn ġnien u therefore l-aċċess għall-pubbliku iktar faċli. Għarbejna saqsu li nfusna x'nistgħu nagħmlu, x'nistgħu nipproponu jew qegħdu għad-diskussjoni dak li jista' forsi jirrestawraw però jġib il-quddiem iż-żona madwar il-librerija. Il-sentenza ħsieb kien nistgħux nutilizzaw il-link storika li hemm daswar illi ndaħlu Greenbelt illi iġeddet din iż-żona u illi jaqgħad il-proġett tal-Majkas li qiegħed fuq il-lemin lejn il-lemin tal-bini eżistenti mal-aċċess lejn il-belt. Jiġifieri joħloq hekk trid rotta ġdida illi tgħaddi minn ma' ġenb il-librerija però fih dan ta' ġnien pubbliku li huwa aċċessibbli. Din hija bħala pjanta iż-żona li qed nipproponu li tista' teħdar, li tista' ssir proġett ta' landscaping u li fejn ovvjament ikun hemm pedestrian priority. Ovvjament huwa importanti ħafna li dak li wieħed jipproponi, wieħed jiddiskuti iġib iktar il-qudiem is-sistema tal-fortifikazzjonijiet li hija nafu il-kwalità tagħha però mhijiex xi ħaġa li hija faċli tapprezza llum il-ġurnata meta tgħaddi minn dik iż-żona, partikolarment minħabba probabbilment din il-problema eterna li għandna f'dan il-pajjiż ta' kif jaħdmu l-car parks u meta nsibu roqqa fejn nistgħu nqegħdu iktar karozzi nużaw għalhekk flok noffruha illi tkun pubblika u ħaġa. Ovvjament kellna nistudjaw ftit mhux nedħol fid-dettall u jidhirli li
package ta' ħajtukom il-Kunsil ta' Ktieb hemm ukoll video li preparajna li jġib din proposta fid-dettall. Rajna xi ftit napprezzaw li l-karozzi huma hemmhekk u li hemm bżonn ta' li nindirizzaw il-problemi ta' aċċess anki veikolari, però rajna xi ftit ukoll kif wieħed jista' jarġa' jaħseb ftit il-mod kif il-karozzi traffiku huwa organizzat f'dik iż-żona li rajna li importanti li nneħħu l-karozzi minn bej il-bini tal-librerija u l-parti ta' quddiem li dik issir kompletament pedonali. Binja essenzjalment il-master plan tagħha jiġifieri il-parkeġġ li jeżisti bħalissa mal-ġem fil-parti tisfel tal-pjanta massum ma jintmiss, però ma tiġi eliminata dik ir-rotta li speċi iddur madwar il-librerija. U essenzjalment hija proposta sempliċi ħafna. Sempliċement il-librerija titqiegħed fi ġnien. Dawn ma ftit viżwali biex nurkom ftit x'kemmna x'naħsbu hemm 4 ideat prinċipali. L-ewwel waħda li wieħed itejjeb il-viżibilità u l-aċċess lejn il-librerija, naħseb illi kollha ta' iktar istej ritratt fuq il-lemin ta' sitwazzjoni eżistenti. Wieħed jaf illi frankament qasek għandek indikazzjoni li bini daqshekk importanti għall-librerija pubblika. Qiegħed hemmhekk wara dawk is-siġar u l-ewwel proposta fil-fatt kienet illi kif wieħed jista' idaħħal kif jidher fuq xelluk aċċess pedonali u landscape lejn id-direzzjoni tal-librerija hija interessanti li qed nipproponu hawnhekk ukoll illi wieħed ikollu aċċess minn fuq wara tal-librerija u minn fuqha sa nurkom ftit ukoll kif. It-tieni proposta illi wieħed imbagħad ikun jista' joħloq iktar komunikazzjoni kitri bejn l-ispazji interni tal-librerija u spazji esterni. Naħseb li ma' librerija mhuwiex biżżejjed li wieħed jipprovdi post fejn wieħed imur bil-karozza jipparka u kollu aċċess għall-librerija, però jkun hemm spazji madwarha illi huma leisure spaces, però huma tip ta' spazji fejn wieħed jista' jmur, jiġbed ktieb, joqgħod barra, jitkellem ma' ħbib tiegħu u anki juża l-parti esterna jisa hija parti estensjoni jekk trid tal-librerija stess. Qabel semmejt kif kont qed nipproponu aċċess minn fuq wara u kont qed nipproponu illi l-librerija tieħu solar żgħir fuqha li jkun forma tal-żona informali ta' qari ta' studju ta' riċerka, però fejn wieħed jista' jgawdi l-vedu ta' fuq il-punt. Li tagħti ovvjament opportunitajiet oħra, naħseb illi importanti li spazji u bini bħal dawn illi ikunu anki diversifikati fit-tip ta' avvenimenti li jsir madwarhom, naħseb li tagħti opportunità f'dik iż-żona li toħloq spazju kulturali ġdid mingħajr ħafna komplikazzjoni li jista' jassapportja events fil-komunità f'dan is-sens. Ir-raba' u l-aħħar idea hi li dit ukoll tagħti opportunità li bħalma jsir f'pajjiżi oħrajn u bliet oħrajn illi l-esperjenza tal-librerija testendi ruħha u jsir spazju li jista' jintuża bil-lejl bħalma kien hemm diversi avvenimenti dajli li huwa kinemastic fil-festival fejn li juża l-ispazji pubbliċi li għandna fil-Belt u fil-Furjana f'ħinijiet differenti u naħseb li dik hija xi ħaġa tista' tkun popolari ħafna man-nies u tqarribhom lejl qarib. Biex nikkonkludi din hija section through the site li turi fuq xelluk estrem, il-fortifikazzjoni, il-parkeġġ li hemm eżistenti li jibqa' fejnu, però il-Raglan mbagħad li diġà għandu element ta' landscaping huwa parti, landscaping hemmhekk huwa parti mill-framework storiku tal-fortifikazzjoni li da jiġi irrestawrat u estis isir l-aċċess minn wara wieħed ikun jista' jaċċedi kif qed tara pont żgħir fuq il-bini eżistenti fejn dan is-stwar żejjed imma l-iktar ħaġa kruċjali mingħajr ma nidħlu f'diskussjoni fuq l-operat tal-librerija per se illi wieħed jagħti iktar importanza lejn l-attività u dan jista' jsir naħseb bil-pożizzjoni strateġika li hemm qiegħed fiha f'nofs kien. Dik hija l-introduzzjoni overall tal-proġett. Grazzi ħafna.